Kull min jixtieq jieħu l-booster tal-vaċċin kontra l-COVID-19 jista' jitlaqam f'wieħed minn 8 ċentri madwar Malta u Għawdex li qed jilqgħu lin-nies mingħajr appuntament. Dawn iċ-ċentri jinsabu fl-MCAST Raħal Ġdid, il-Barracks tas-Suldati f'Ħalluqa, il-bereġ ta' Tas-Sliema, tal-Mellieħa, tan-Naxxar u ta' Santa Venera u ċ-ċentru tal-POYC f'Raħal Ġdid. F'Għawdex wieħed jista' jmur jieħu l-booster fiċ-ċentru tas-Saħħa ta' Kerċem. Fil-Barracks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalluqa, il-koordinatur tal-programm ta' vaċċinazzjoni Jorgen Sunes spjega li min imur biex jieħu l-booster irid jieħu miegħu karta tal-identità. Is-sistema tal-walk-in taħdem billi inti tmur wieħed minn daw iċ-ċentri li għandna miftuħin, wieħed minnhom huwa hawnhekk il-Barracks ta' Ħalluqa, u inti tingħata l-booster dose mingħajr appuntament. F'daw iċ-ċentri wkoll tista' tingħata t-tieni doża tiegħek jew anke l-ewwel doża jekk inti għadek ma ħadthomx. L-uffiċjal mediku fil-Barracks tal-Forzi Armati spjega l-proċess meta wieħed imur jitlaqam bla appuntament. N-nies li huma interessati qed jiġu mal-gate tal-Forzi Armati ta' Ħalluqa fejn hemmhekk imbagħad qed jiddaħħlu fil-ċentru mediku tal-Forzi Armati minn hawn jiġu reġistrati u mbagħad jiddaħħlu ovvjament biex jingħataw il-vaċċin wara nistaqsuhom ċertu mistoqsijiet, bażikament biex naraw kienx hemm xi reazzjonijiet wara l-ewwel u t-tieni doża wara li jieħdu l-vaċċin u mbagħad nipproċedu ovvjament biex nirreġistrawhom fuq is-sistema. Mbagħad jerġgħu jeskortawhom ovvjament lura biex ikun jistgħu jmorru d-dar proċess li huwa maġġel li bażikament jieħu ftit minuti u dak li jkun jista' jiġi hawnhekk inqeda kif għadna mingħajr appuntament u mingħajr xejn. Fl-ewwel jum ta' tilqim bla appuntamenti kien hemm konkurrenza tajba ħafna, iżda min xorta jippreferi li jsirlu appuntament jista' jirreġistra fuq vaccin.gov.mt. Nistgħu ngħidu l-konkurrenzija tajba ħafna. Daw il-postijiet kif qed naġġa għedna jtilqgħu nies mingħajr appuntament dak li jkun flok joqgħod japplika, jkun għaddej viċin wieħed minn daw il-ħabs ikun fuq waqt il-post tax-xogħol waqt il-xogħol ġifieri jkun għaddej u jaraw ħabb minn daw il-viċin ġifieri viċin tiegħu jista' jaqbad u jieħu doża mingħajr ma jkun ġifieri applika l-appuntament. Mentri dawk il-persuni li jixtiequ japplikaw xorta fuq l-online portals biex ma jsibux queue jew inkella jkun iridu ġurnata partikolari jew ħin partikolari jista' japplika xorta u aħna we can appoint them for blood bank il-Pjeta jew inkella Gateway University. Intant fil-jiem li ġejjin se jkun hawn diversi kliniċi mobbli f'lokalitajiet differenti biex it-tilqim ikun kemm jista' jkun qrib iċ-ċittadin. Nhar it-tlieta 18 ta' Jannar il-klinika mobbli se tkun biswit il-Knisja Parrokkjali taż-Żejtun. Il-ħamis imbagħad din se tkun ħdejn il-Knisja ta' Raħal Ġdid. Fil-25 ta' Jannar ħdejn il-Mil-Lum Chapel u fit-28 ta' dan ix-xahar ħdejn il-Knisja tal-Qawra. Fl-ewwel ta' Frar imbagħad il-klinika mobbli se tkun ħdejn il-Parlament, filwaqt li 30 wara din se tkun ħdejn il-Knisja ta' Pinu f'Għawdex.